Kellha 18-il sena meta daħlet fiċ-ċentru terapeutiku tal-Ibwar fis-Siġġiewi. Din it-tfajla kienet mirkuba mill-vizzju ta' droga wara sfidi li nibtu mill-iskola. Kismin kont għadni nibriġġja bejn niġi day program u niġi pereżempju għal ftit sigħat u mbagħad nerġa' lura għal-ħajja ta' barra. Rajt ma kienx qed taħdem u ddeċidejna li jisma' better to come residential. F'dan il-post sabet it-tieni familja u reġgħet ħadet ir-riedni f'idejha. Issa ili 2 years clean spiċċajt il-programm, għandi xogħol, full time, I'm stable, kuntenta ħafna. Din it-tfajla waħda mill-persuni li sabet l-għajnuna tal-professjonisti tal-Ibwar. Bħalissa 45 adolescent qed jirċievu l-għajnuna minn hawnhekk li għandhom bejn 12 u 17-il sena. Dan iċ-ċentru li jifforma parti minn kullana ta' servizzi tal-Caritas jgħin ukoll persuni bil-vizzju tax-xorb kif spjega l-koordinatur kliniku taċ-ċentru Daniel Merċieqa. Konna żgħażagħ li jużaw mediċina, jabbużaw minn mediċina, żgħażagħ li jabbużaw minn kannabis, kokaina. Ma tantx naraw eroina fil-fatt, imma ikon anka wkoll id-droga sintetika li nafu li tagħmel ħafna ħsara liż-żgħażagħ. Dawn id-dettalji ngħataw f'konferenza tal-aħbarijiet li matula iġġeddet il-ftehim bejn il-Gvern u l-Caritas għal 3 snin li ġejjin b'investiment ta' 3.7 miljun euro. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt fisser din l-għajnuna mill-Gvern bħala kruċjali sabiex ikomplu jingħataw is-servizzi ta' għajnuna lill-adolescenti fil-komunità. Fid-ġdid tal-ftehim il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon qal li l-Gvern jinvesti fil-Caritas għax jemmen fil-potenzjal ta' kulħadd, speċjalment il-persuni vulnerabbli. Sostna li l-Gvern jemmen fit-tieni u anke t-tielet ċans u se jibqa' jkun ta' spalla għal għaqdiet volontari li joffru servizzi soċjali.